Hija daqqa kull darba li koppji oħra mingħajr sforz ikollhom l-ulied u aħna darba wara l-oħra u 16,000 euro wara bħal ħafna koppji oħra bħalna għadna qed nippruvaw. Din l-esperjenza ta' raġel li flimkien ma' martu ilhom għal dawn l-aħħar sentejn jippruvaw ikollhom it-tfal u wara li ppruvaw bis-servizzi tal-IVF f'Malta kienu kostretti jmorru lil mixtutna. Dan għax f'pajjiżna l-liġijiet huma restrittivi wisq fosthom dwar l-ifriżar tal-embrjuni. ħaddieħor qed jirnexxielu inti you have to go through hell almost to get to something qed tgħaddi minn ħafna u ħafna u ħafna testijiet, proċeduri, Spjegalna l-emozzjonijiet li għaddew minnhom bħala koppja fil-bidu meta saru jafu bil-problema u ma' kull tentattiv li jfalli. Għaliex jien ħafna rabja, ħafna konfużjoni u mbagħad qed nfittex is-sitwazzjonijiet u r-raġunijiet. Kull darba tkun għalina xi kbira il-fatt li provajt tagħmel xi ħaġa ma rnexxilekx din hija xi ħaġa sitwazzjoni li ħadd tbiddilek ħajtek. Qal li fl-ewwel tentattiv barra mixtutna kellhom 15 il-ċans, 15 il-bajda fertilizzata u minkejja li l-embrjun impjantat jidher li kien b'saħħtu kien kollu ta' xejn. Dik li sejjaħ daqqa ta' ħarta. Dispjaċina tfal li tilna, qegħdin nistennew sajkil ieħor, issa qegħdin nofsu. Huwa qal li diġà telgħu 4-5 darbiet barra mixtutna u spjegalna kif dan spiċċa ħadilhom ħafna mill-ħin ta' mistrieħ tagħhom. Jien sena ma ħadlix xejn kif biex immur għal l-affarijiet. Għal daqstant stqarr illi kieku dan is-servizz jingħata f'Malta għalkemm xorta diffiċli ikun ferm iktar faċli. Jekk isir Malta inti tista' taqbad tgħid isma' ħadd jumejn lif, ħadd 3 ijiem lif qed nagħmel dan it-trattament u mexxejt minn hekk. Imma kif qegħdin is-sitwazzjoni hawn Malta mhix qiegħda ħażina, imma can be improved so much more. L-affarijiet tant kemm mixin quddiem, imma this is just the beginning. Il-psikologa Donja Xikluna, fundatriċi ta' Fertility Support Services, qalet li l-infertilità hi kundizzjoni komuni u medika bħall-oħrajn. Qalet li hemm ideat żbaljati dwar l-IVF fosthom dwar l-embrjuni li jintremew. Kelli koppji li kellha 17, laqas waħda ma fertilizzat, kellha 10, tnej biss fertilizzaw, I'm talking fertilizzaw, jiġifieri il-proċess għamluh kollu. Imutu mewta naturali li ssir anka fil-ġisem. Ġifieri mhux imbilli qegħdin ngħidu hemm barra li ħafna affarijiet li mhux fir-realtà. Innutat il-pis psikoloġiku fuq dawn il-koppji fosthom minn ħbieb u membri tal-familja li joqogħdu jistaqsu lill-koppja meta se jkollhom tarbija. Daw jgħaddu mill-mewt ta' tfal tagħhom xahar wara xahar. Qegħdin nagħmlu stigma mela sewwa jien fi żmieni 24 sena ilu ma kelli stigma ta' xejn u ma kontx niddejjaq ngħid x'għamilt. Illum jibżgħu jiftħu ħalqhom